lil Mulej Addis. Ikkun infaħħar ismek Ġesu. Mulej nirringrazzjawk ta' din il-barka l-privileġġ li aħna nistgħu nirċievu l-kelma qaddisa tiegħek. U nirringrazzjawk Mulej li l-kelma tiegħek hija ħajja u taqta' aktar minn xabla żewġ ixfar. U tidħol u tinfet u tifred. Bil-Ispiritu r-Ruħ u l-adma u l-modullum u l-qadis u hija kapaċi tarbel il-qlub ta' kull waħda minna. Spiritu Santu kellimna, aħdem fina u għamel minna dak li trid inti Mr. Qaddis fil-isem Ġesu Kristu ta' Nazzaret. Amen. Morru fi ktib ta' Proverbi kapitlu 4. Illum ħankompli fuq is-sensiela li fl-ispirtu tiegħi nħoss li l-Mulej poġġieli biex nibda nitkellem daw l-aħħar ftit jiem. Ħanitkellem fuq il-mediċina ta' Alla. Kemm minnkom smajtu l-messaġġ tagħna l-erba' li għadew. Il-mediċina ta' Alla hija fija ħafna xtomot aħwa. Fija ħafna xtomot. Intom tafu li fi ktieb ta' Mattew 7 Ġesu jgħid jekk il-bniedem ma jibnix ħajtu fuq xiex. Fuq il-blata u l-blata x'inhi hemmhekk? Il-kelma. Mela Ġesu qal jekk il-bniedem ma jibnix ħajtu fuq il-blata, il-kelma ħajtu tiġġarraf. Mulej Qaddis, tina revelazzjoni. Tina revelazzjoni bl-Ispiritu Qaddis tiegħek tal-importanza serja kemm importanti l-kelma tiegħek f'ħajjitna. Li kieku inti kellek tagħmel eżami tiegħek innifsek konxju fil-ktieb ta' Ġakbu wieħed tgħidlek il-Bibja bħal mera. Jiena inti nħarsu lejn il-mera biex nirranġa xarek, biex tirranġa l-eyebrows u whatever. Għal min m'għandu x-xar biex jillostra. Sam. Inti tħares lejn il-mera biex ovvjament tirranġa lilek innifsek. Meta aħna nħarsu lejn il-Bibja, il-Bibja tirranġalek ħajtek. Dak li huwa fuori ordine, barra minn postu. Poġġa f'postu. Nista' ngħidlek ftit sekondi fejn ħajtek xi ħaġa marret ħażina jew illum x'imkien f'ħajtek qiegħda ħażin għax int ma qattajtx ħin tinvesti fil-Bibja, fil-kelma. Ma tajtx preċedenza tal-kelma tal-Alla f'ħajtek. Ma tajtx importanza, ma investejtx b'mod serju ħin fil-kelma ta' Kristu. Għaliex waqt li jien nista' nitlob għalik, però hemm il-limitazzjonijiet. Waqt li tiġi l-fellowship li ħatinbena biha di, imma hemm il-limitazzjonijiet. Meta inti tinvesti fil-kelma m'hemmx limitazzjoni. Għax il-kelma Alla huma ħaġa waħda, Alla m'hemmx limitazzjoni. Allura nista' ngħidlek kważi illum il-ġurnata qed li nnifsi meta xi ħadd jiġi jgħid li passer għandi problema, u speċjalment ikunu Kristjani mhux għad-dinja, id-dinja ma tippretendihomx jaqraw u jqattaw ħin fil-kelma, speċjalment jissejħu Kristjani. Ġeneralment illum il-ġurnata taf x'insaqsihom kemm qed qatta ħin fil-kelma. Kull min ġi jitlob li l-għajnuna u l-għajnuna ovvjament nofrielu. Imma jekk nara li dil-persuna li hija Kristjana u ilu fil-mulej u ila fil-mulej u ma investix ħin fil-mulej, fil-kelma, u nut li jiena nipprova nibni xi ħaġa f'ħajtu. Tidnejlek għaliex? Għax għada jkollu jerġa' jiġi. Pitada jkollu jerġa' jiġi. Għax dak li ma tibnix fuq il-kelma tkun qed tibnih fuq xiex? Fuq ir-ramel. Jekk titfa' ġebla fuq ir-ramel x'ħad iġrila l-ġebla? Tinżel. Mela kun ħlejt ħinek. U llum il-ġurnata l-ħin tiegħi huwa prezzjuż ħafna.
u ma tantx inħobbi għalih. Fil-bidu tal-ministeru forsi ma tantx ikollok daqshekk xogħol. Però meta mbagħad inti tibda tikber fil-mulej, il-ministeru jibda jikber, ikollok ħafna xogħol. U ma tistax inti ma kull wieħed minnek, kull seżona li ċempillek toqgħod tagħmel sija. Qasti jkoll ma jkollok ċans. Allura ir-risposta li inkom kollha kemm intkom għandkom bżonn f'ħajtek illum qiegħed fil-Bibja. Kemm qed qatta ħin fil-kelma. Għax dik in-number one li ħatamel id-differenza totali f'ħajtek. Jekk inti m'intix tqatta ħin fil-kelma, mhux vera trid issolvi s-sitwazzjoni. You want a quick fix. And people who get fixed quickly get broken quickly. Kapix? Mela jekk trid xi ħaġa li tibqa' lasting, you have to build it on what is eternal. Jekk trid xi ħaġa li tibqa' tibniha fuq xi ħaġa li hija ħatibqa' eterna. Jiena wint Ġwanni 8:31-32, Ġesu jgħidlek ma tistax tkun id-disċiplu tiegħi jekk inti ma tibnix fuq il-kelma. Ġesu qal ma tistax tkun id-disċiplu tiegħi jekk inti ma tqattax ħin fil-kelma tiegħi. Għax imbagħad meta tqatta' ħin fil-kelma tiegħi tiskopri l-verità. U l-verità, ir-risposta li tfittex hemm qiegħda u mbagħad inti nħeles. Nfakkarkom morru fi ktib ta' Proverbi 4. Ħanerġgħu nibdew naqrawha din l-iskrittura li din ħankun użajni għat-tielet darba llum fil-dawn il-messaġġi. Vers 20. Isimgħu kieku inti, immaġina kieku inti Ġesu jidħolaw fil-ġisem u taraħ u tgħidlu mulej xi trid minni. Għejdli u jiena nagħmilha. U jgħidlek ibni, għati widen għal klimi. That's it. That's it. Sibdek ħadejli ġarda ta' barra minnaw, Din hija ta' barra minnaw. Għax klimi mhumiex ta' din l-art. Klimi huma ta' sema. Klimi huma spiritu. Huma ħajja. U Ġesu jgħidlek dak li, ibni għati widen għal klimi. Xedna d-darba l-oħra? Edna li inti tkun selettiv. You have to be selective. Trid tkun biskop tfittex li tisma' kliemu. Il-preachings qed tisma' kliemu. Però mhux biss. Għandek bżonn poġġi l-kelma talla f'qalbek u f'fommok. Amen? Għati widen għal klimi. Ħanżid biċċajjien. Għati widen għal klimi mhux għal xtejt id-dinja, in-nannazzija l-kuġin, laqas ir-raġel u l-mara fej jidħlu l-prinċipji tas-saltna. Mhux qed ngħidlek fuq it-tisjir. Qed tifhmu? Fejn jidħlu jekk inti trid ħajtek li inti f'ħajtek trid kollok il-ġid, kemm hawn minnkom tkolkom tixtiequ li ħajtek trid kollha l-ġid. Meta jgħidu ġid mhux biss finanzi ta' il-finanzi huma inklużi, imma ġid ma jfissirx li biss finanzi. Ġid fisser li inti immullek tajjeb f'ħajtek, ġifieri kollok suċċess dak kollu li tagħmel. Dak fisser prosperità by the way. Xi darba nagħmlu messaġġi iktar fuq il-prosperità. Il-prosperità tfisser li inti tirnexxi. F'kull ma tagħmel tirnexxi. Dik tfisser prosperità mhux bil-fors flus finanzi euros. Sewa inti jkollok xogħol u tirnexxi dik hija prosperità. Jekk inti jkollok familja u tirnexxi dik hija prosperità. Jekk inti jkollok karozza u żomma sabiħa u whatever u tuħsibha, dik hija prosperità.
Sawek inti kollok relazzjonijiet li inti dejjem taħdem fuqhom daw ir-relazzjonijiet għax ir-relazzjonijiet li taħdem fuqhom il-bniedem differenti. Anke jekk ikollkom tnejn li jixbħu ħafna u jaqblu ħafna, xorta huma tnejn differenti. Sewwa hija dik prosperità, suċċess. Amen, Alla jrid ikollok li inti kollok suċċess f'kollox. Jekk inti tapplika widnek għal kliemu. Amen aħwa? Halleluja. Mela, għad jibni widen għal kliemi mhux tajt id-dinja xejt il-filosofija, jew xejt il-partit, jew xejt ir-reliġjon. Imma iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien. Iftaħ widnejk għal dak li ngħid jien. Issa jiena u inti tafu, intom ġili meta għaw forsi minnkom ikolkom familji, per esempio, iktar minn tifla u tifel wieħed jew tliet, tnejn, tlieta, erba' ħamsa, u kulħadd jrid jara television. Ġili rajtu għadi? U taqalbuh minn channel? Iwa laqqas nista' nara film sura ta' nies minn ajra, kien kollu taqliblu. Sewa. Tista' segwek, tista' storja tara, tista' tara jkun taf x'inhu għaddej meta inti ħin kollu daqqa tisma' daqqa tisma' di, daqqa tisma' di. Ma tistax hu. U tispiċċa ġeneralment tixtrilhom television ieħor tililkom tagħmlu ix. Don't do it. Aħila lillum il-ġurnata mhux televisions, illum għandna l-iPads. Imma immonitorjaw il-ulidkom fuq l-iPads u fuq il-tablets, immonitorjaw. Immonitorjaw. ħanej storja u ħan semmi l-ħat u ma nimpunta l-ħat. Riċenti intqajt ma' familja fejn l-ispirti kienu jkellmuhom l-tfal mill-mobile. U tgħidlu issa fejn sejjer b'dawla tgħid ħmerijiet. Temmenix. Id-demonji jikkuntattjaw l-ispirti u jisimgħu jkellmuhom mill-mobile. ħafna mid-dnubiet li intom tagħmlu u jiena nagħmel ġej mill-mobile. Jew mit-tablet, jew mill-iPad. Fi ħafna tajjeb ta' imma trid tkun selettiv. You have to be selective. Qed tifhmux jiġifieri selective. Sewwa, tkun qed tażel konxjament, tittażel sew, tażel dak li tittażel għax il-ħażin ħajġi f'wiċċek. Amen? Halleluja. Mela, ħankomplu. Proverbi 4. Vers 21. Kliemi tħallihom xi warbu minn quddiem għajnejk. Tiftakar tilkom għamiltilkom l-eżempju dan-nuċċali kemm minnkom ma rajtuhiex. L-eżempju dan-nuċċali. Ma rajtuhiex eżempju dan-nuċċali? Ejja ħanagħmluha malajr, għax oġbithom di. Dik oġbithom. Halleluja, oġbithom. Għal dawk li ma rajtuhx, immaġinaw nuċċali. Sewwa ismgħu. Min ma rajiex l-eżempju, kemm minnkom ma rajtuhx l-eżempju? All right, halleluja. Mela, għalilkom hekk għal Ġesu qed jgħid, tħallihomx iwarbu minn quddiem għajnejk. Tħallix kliemi iwarrab minn quddiem għajnejk. Kulħadd jgħid, tħallix kliemi iwarrab minn quddiem għajnejk. Mela jiena u inti, Ġesu qed jgħid hekk. Minuta da. Ġesu qed jgħidlek. Għandi nuċċali. U rridek tilbes lilu. Amen? Jaqbel? Jaqbelu. Tal-mara, ma. Għal-kem joġobni l-abjat imma dan tan-nisa. Ma jimpurtax. Ħalli ma tinsawiex di l-ħagġa, di l-azzjoni. Mela Ġesu qed jgħidlek immaġina inti li dan nuċċali jirrappreżenta skritturi. Immaġina li fuq il-screen għandek l-iskritturi. Allura issa kull ma tara jiġi infiltrat mill-kelma ta' Alla. Taqbad xi ħaġa. U jiena fakkartkom għedtilkom għal dawk kollu li kontu hawnhekk. Li kollha kemm minnkom għandkom nuċċali? Kollha kemm minnkom għandkom nuċċali? Mhux qed nitkellem għal dawk li għandhom nuċċali tal-vista u nuċċali tax-xemx, għax kollha kemm minnkom għandkom perspettiva kif tħarsu lejn il-ħajja. Kif tħares lejn il-mara, kif tħares lejn ir-raġel, kif tħares lejn Alla, lejn Kristu, lejn il-fidi, lejn il-Knisja.
Kollha kemm intkom għandkom nuċċali, kulħadd għandu perspettiva li bnejt bil-ħajja, bil-esperjenza. Imma Ġesu qed jgħidlek qabad dik nuċċali armih u poġġi n-nuċċali tiegħi. U ibda ara kollox minn kliemi. Għad tifhmu differenza issa? Issa dawk li għandkom nuċċali vera, sewwa qabdu l-stickers u printjawhom l-iskitturi fuqhom hekk. Amen aħwa? Amen aħwa? Illum, għabdu n-nuċċali, għabdu n-nuċċali ta'kom, għajja namlu għadi, għajja. Eżerċizzju tal-fidi, halleluja, tal-fidili. Mela, għabbat n-nuċċali, anke jek mandek xwiet fiziku, għabdu għek, ta' parsi għandek għabbat n-nuċċali, għajja. Kulħat ta' parsi għabbat n-nuċċali, għajja, come on guys, malli family. Għabbat n-nuċċali, tijak ħatarmiħ. Issa faqlejja u għadabtu me. Mela, issa qbad il-nuċċali ta' Kristu. U ħanilbes il-nuċċali tal-Alla. U ħanibda nara l-affarijiet kif jara Alla. Mill-perspettiva tal-Alla li hija il-kelma tal-Alla li Alla għalli ma nwarrabx minn qudiem għajnejja. Amen. Halleluja. Amen, aħwa. Namlilkom daw l-eżempji għax il-nies, il-bnidem jiftakar bl-eżempji. Amen. Halleluja. Mela l-muled jgħilek tħallix klimi jitla minn qudiem għajnejk. Amen. Vers, u għadu tħallihom xi warba minn qudiem għajnejk. Zommhom fil-qiegħ ta' qalbek. Mela once li jidħlu minn għajnejk, minn widnejk, sorry, u minn għajnejk, jidħlu f'qalbek. Issa, jina u inti taf li l-Bibja tgħidlek il-qalb tal-bniedem ħadd ma jafa. Alla biss jaf il-qalb tal-bniedem. Però nista' nabsor x'hemm f'qalbek once li nisimek titkellem. Inqatta ftit ħin miegħek u nara kif titkellem. Għax kliemek huwa r-riżultat ta' x'hemm f'qalbek. Mill-abbondanza tal-qalb jitkellem il-fom, Ġesu jgħid f'Mattew kapitlu 12. Mela l-bniedem tista' tkun taf bejwiet u ieħor. Mhux 100%, x'hemm f'qalbu. Għax mela jekk inti toħroġ l-odju, il-valenu, is-saħħtiet, affarijiet li inti żgur ma tistax timmaġina li Kristu jagħmel. Mela x'hemm f'qalbek? Mhux dak li ħireġ minn fommok. Ma jekk inti tinvesti li l-kelma tal-Alla tħallija minn tidħol tara ġifieri inti tittemmeda tal-kelma tara. Tgħid li ma nafx naqra pastor. Ħa ngħidlek, naf li hawn min ikollhom challenges minħabba forsi challenges. Imma għod attent li ma tmux ma tafx taqra għax hemm lass. Qed ngħidilkom dal-kliem għax kemm il-darba smajtu bis-Smith Wigglesworth. Ma kienx jaf jaqra dak, taf li ma kienx jaf jaqra dak jien. Dak qatt ma qara ktieb f'ħajtu. Imma determina li jibda jaqra. U l-unika ktieb li qatt qaraw kiel kienet il-Bibja. L-apostlu tal-fidi dak jissejja. Smith Wigglesworth. Illum il-ġurnata min irid jitgħallem hawn kif titgħallem. Għalhekk aħna ngħidu bl-Ingliż where there is a will, there is always a way. But if there is no will, I can give you many ways and you still will not go. Mela there has to be a will. Li tkun hemm irrieda. Amen. Hallelujah. Ħankomplu. Mela ħares il-kelma, ra l-kelma, ismaħħa l-kelma. Illum, per esempio, jiena per esempio il-bira ukoll. Min filosofoloġija nisma' preachers differenti, turrum preachers. Ġeneralment tal-istess tip ta' fidi, għax jiena mhux ħammur nisma' l xaħat biex joqgħod jimlini għax di mhux ma tgħaddix għallum. U di għaddiet, u Alla ma tux fejja. Mhux ħadd nisma' dak il-ħmerijiet u dak li jgħidulu spirituali trash. Għax jiena naqdi Kristu ħaj.
U Kristu ħaj għadu ma skadix. Sewa, ma nisma nies predikaturi li Kristu li jipredikaw Kristu Ġesu ħaj li tista' tesperjenzaħ. Mhux toqgħod farfru fuq xkaffa. Amen? Alleluja. Thank you, Lord. Mela, ħallihom xi warbu minn qudiem għajnejk, żommhom f'qalbek, għax huma l-ħajja għal min isibhom. Ħajja! ħajja jiena ġej nagħtikom il-ħajja u l-ħajja bil-kontra. Amen? Is-saħħa għal ġismu kollu. X'tagħmel il-kelma? Ħanilkom aħna li aħna nemnu fil-fejqan li naraw bosta nisifi u jinħelsu. Jekk trid, is-salla għandu bosta modi kif ifejqek. Imma jekk trid inti tista' tfiq mingħajr qatt ma jitlob għalik. Tagħmilx dottrina waħda. Tagħmilx dik il-verità, dik hija parti mill-verità. Il-verità huwa pakkett. Imma dik hija verità li jekk inti trid m'għandek bżonn la sejjaħ lili, ċempellilu, ċempell l-ebda pasturu, evanġelistu u profeta. Għax tant imtela bil-kelma li issa minn fommok li malla biss joħroġ. U fejn hemm il-kliem Alla jiflowja, hemm il-fejqan. Issa dik il-kelma fejn tgħidlek u fejqan tkun għal ġismek, tiġettilkom tfisser fejqan letteralment fiżiku u tfisser mediċina. Issa, ħafna minna ġieli ħadna mediċina. Ġeneralment meta xi tabib jirrikomandalek xi mediċina, ħafna drabi jgħidlek jew ħu kuċċarina fil-ħodu, waħda f'nofsinhar, ma l-ikel jew wara l-ikel, u mbagħad fil-għaxija. Jiġifieri hemm ammont, hemm konsistenza sewwa kemm minnkom intom ħadtu l-mediċina u kif blajtu l-mediċina dak il-ħin rajtu l-fejqan, holiday. Dak il-ħin kif rajt ħadd il-mediċina sewwa u dak il-ħin jien naf kollek xi virus dak il-ħin fiq. Kif daħlet fħalek. Wow! Għaw xi ħaġa ġralu hekk. Le, ġeneralment inti ħadd il-mediċina u ma rajt xejn. Erġajt ħadd il-mediċina u ma ħajt xejn. Mbagħad forsi ma t-tielet waħda tibda naħseb batta naqata għal ġieħ. Mela ħafna Kristjani operaw hekk. Tlabt, ma rajt xejn ta' mela ma taħdimx. Ta' dik it-talba li għetli, imma xorta ta' ma ġara xejn. Il-kelma tittamela qudiem għajnej. Kontinwa. Titħallija tidħol ma' f'udnejk. Titħallija qalbek biex tħallija tiġġermena u tibda tħallija taffetwak f'ġismek, mhux biss f'ruħek da, f'ġismek. F'ġismek. Testimonjanzi kemm il-darba nies ta' ħafna nies li smajt li għax poġġew il-fidi fil-kelma fiqu. Issa ħafna drabi meta aħna nevanġelizzaw il-bniedem li għadu ma jaf xejn, xorta jrid jemmen ta' dak li jrid jisma' li żgur ma jistax ħalli ma jibblokkjax dak li għallandu għalli, ma apparti minn hekk. Imma ġeneralment jiena ma nitlobx il-fidi mill-bniedem li għadu ma jaf xejn, il-fidi Alla l-iktar jitloba minnek li inti tiġa taf. Sewwa? Allura il-bniedem li diġa jaf Alla tgħidlek aqbad il-kelma, ħares lejha, immedita, ismagħha, ħalliha tidħol f'qalbek, jekk għandek bżonn fejqan. Ġieli għattadi, kemm nara nies prayer altar call wara altar call wara altar call wara altar call erġet l-palija. Issa, għaw nies li qatt ma jinżlu altar call. Dak mhux tajjeb xejn, lanqas.
Għax nemmen għam affarijiet li jkunu bżonn jużi li jkunu jiġu imparted through the laying on of hands, permess ta' tqejt tal-idej. Imma, li inti kull altar call tissel għall-istess ħaġa, jiġifieri inti tgħidli ma menx ma menx bl-Ingliż jgħidlek you did not add an ounce of faith to that prayer. Kif tgħidha bil-Malti? Ma żidx qatra fidi ma dik it-talba. U l-Bibja tgħidlek mhux it-talbi fejqek, it-talba tal-fidi fejqek. Talba tal-fidi xi tfisser? Li jiena naf x'Alla qal, immeditajta, aċċettajta, emminta u rċevejt. U jekk ma ħassejt xejn, irċevejt xorta. U jekk ħassejt bil-kontra, irċevejt xorta. Għax il-kalma tal-Alla hija ħajja u qed tiġġermina ġewwa fija. Halleluja. Amen. Il-bniedem, għanejdukom aħwa, jiena nemmen fit-qejjid tal-idej, għax l-iskrittura titkellem fuq. U hija xi ħaġa li kollha kemm minnkom tistgħu tipprattikawha. Però that's the basic, ta. That's babyhood. Christianity. Għal min jixtieq jimmatura, mhux qed ngħidlek li qatt issa x'immaturajt. Inti dejjem tikber. Ma mhux issa x'qatt issa ma tħalli l-ħadd jitlob fuqek, mhux il-kulħadd titlob fuqek, tħallix il-kulħadd jitlob fuqek, nistalla jitolbu fuqek. Imma mbagħad ma morrux fl-estrem li ħor issa m'għandi għalfejn ħadd jitlob fuqi. Hemm xi drabi kollhom bżonn. Imma il-kunċett huwa di. Jekk jiena qed nimmedita l-kelma, ħanaqbdu l-iktar ħaġa komuni. L-iktar ħaġa komuni. Per eżempju, ħafna mill-Kristjani ibatu mill-biża. Kieku ngħidilkom tkunu onesti, kapaċi tkunu onesti kemm hawn minnkom tiddiljaw mal-biża all day. Tiddilja mal-biża. Thank you tal-li tkunu onesti. Issa, kemm hawn nies Kristjani li ilhom jiġu oppressati mill-biża. Allora kemm il-darba ħad titlob għalik hija. Issa, hemm drabi mhux dejjem li jkun hemm bżonn demonju jiġi mkeċċi għax hemm il-biża, għandek il-biża naturali u għandek il-biża li ġiet forsi minn xi esperjenza. It-trauma hija biża. Għaw min ikun għadda minn trauma. Imma apparti hekk hemm il-biża naturali, hemm biża li hija ġeja spiritu. Ġesu x'qal, l-Iskrittura tgħid, tieni Timotej 1:7. Jien ma tajtkomx spiritu ta' biża. Mela spiritu ta' biża ma tiġix minn Alla. Sewwa, mela jekk hemm spiritu, hemm bżonn inkeċċu dak l-ispiritu. U ġieli rajt nies jinħelsu minn spiritu ta' biża. Imma mela inti nħlist mill-spiritu ta' biża. Imma jumej wara kellek it-tentazzjoni terġa' tibża. Senna, jista' jkun li d-demonja tiħabbat fuq il-bib jerġa'. Imma kif ħatalbu? Ħatarġa' ċempel il-Pastor Gordon jew xi evanġelist biex jitlob għalik. Aqbad il-kelma li hija xabla. Aqbad il-kelma. Xtajt, Alla ma tanix u nibda niddikjara, nibda nuża l-kelma li investejt fl-ispirtu tiegħi, nibda nirrilisja bħal xabla minn fommi. Alla ma tani spiritu ta' biża, imma Alla tani spiritu ta' qawwa mħabba u disċiplina. Alla għalli li jiena m'għadniex iktar skjaf tal-biża għax la Kristu ħalisni mill-biża jien m'għandix iktar biża topera f'ħajti. Alla għalli li Alla li issa tani spiritu ta' adozzjoni li nissejjaħ iben Alla l-ħaj fi Kristu. U l-biża m'għandha l-ebda qawwa fija. Grazzi mulej li permess tal-fidi fi Kristu jiena neleb il-biża. U x'għamilt? Ħadd ma talab għalija, imma tkellem Alla minn ġo fija għax kif ġejt masur, Alla tkellem. Qed tifhmu? Amen. Dik hija l-ħajja tal-fidi li jiena u inti msejħin għalija. Dik hija l-ħajja tal-fidi. Mhux qed ngħidlek jekk tixtieq nitlob għalik ma nitlobx, imma inti u jiena rrid narbel li l-nifsi. Jiena fejn jiena fil-ħajja tiegħi ma' Kristu fil-ħajja tiegħi. Għaliex jiena pereżempju, għaliex għandek Kristjani għadhom maħkuma ħadd ma jieħu għalih minn sigaretti. Tidnatikom challenge u tinħelsu f'ħakkatajn. Are you ready? Kemm tan fuq għas-sigaretti kuljum, sisser ejli? U għejja, u għejja.
U tibsa xej, xorta nħobbok, u xorta ħatmur il-ġenna. ħatmur tinxtam daqs il-gwadajt mill-infern ma ħatmur il-ġenna. Kem 5 euros? Kull jum. Times 7, 35. Qabad 35 euro fil-ġimgħa tiegħu mulej. Kem taw fuq sigarettin? Ejja, kun onest, ejja, dawn marwad. Aħna ħobbuk xorta waħda, ejja, kem taw fuq sigaretti? Bejgħu tiegħu, dak li qed tħares lura, ejja. Kem bejgħu tiegħu? Aj, maħi. 1140, ħaxħat jagħmel il-mathematics. 280 fil-xar. Nitchallenge-jak, tagħti 280 fil-xar lill-Alla. You'll be instantly delivered from cigarettes. Għax issa tibda tinduna l-Alla kemm qed nagħtih flus ix-xitan. Qed taqbdu xi ħaġa. Il-Alla kemm qed nagħtih deċma lill-Alla, il-mulejn nittipjaħ. U l-xitan qed nagħtih id-deċma u l-offerti u l-offerta speċjali u l-offerta tax-xahar. L-ostrina men. Għal dawk kollha li intom ġejtu meħlusa mid-droga u ġejtu nhom is-sigaretti, ara kemm berikkom Alla ta'. Biex meta jiena u inti niġi qudiem il-mulej biex nagħtu l-ewwel frott u deċma tagħna, tiftakar kemm kien joħodlok iktar ix-xitan u qatt ma gergiert. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Imma ixini minn xi ħakmek kien qed tiġi maħkum tista' tinħeles. Kristu jridek tkun meħlus. Imma hemm mod ukoll tinħeles li inti forsi tgħid nistħi titlob għalija pastor. Jew nistħi nitlob li tgħid xi ħadd jitlob għalija. Mur quddiem il-mera. Aqbad il-bibja. U ibda ddikjara u ibda rreleasja l-kelma tal-weda ta' Ġesu Kristu fuq ħajtek. U tinħeles. Amen? Alleluja. Hija fejqan għal ġismek. Amen? ħares il-qalbek bir-raqqa kollha għax minna ġejja l-ħajja. Glorja l-mulej. Morru fil-ktib ta' Ġwanni 6. Ġwanni 6. Qed tieħdu pjaċir? Qed titgħallem xi ħaġa li ħadd biddillek ħajtek il-lejla qabel ma titlaq minn hawn. Amen. Nieħu pjaċir jekk tgħid meta xi ħadd jgħid li pastor kemm kienet preach tajba dik, napprezza. Imma lilek inti qed tħalliha il-kelma tbiddillek ħajtek. Għax dik imbagħad dak huwa s-sabiħ li inti tiġi hawn. Tieħu kelma li ħadd tbiddillek ħajtek. Amen. Ġwanni 6. Glorja l-mulej, vers 63. 63. Sanna ftit. 36. 63. Jiena qiegħed fin-numri, u inti ġibni sott, ġibni. 63. Mela, u l-ispirtu li jagħti l-ħajja, dak li Ġesu. Il-ġisem ma jiswa għal xejn. Mela jekk inti tara differenza, investi fil-kelma. Għax il-kelma, ara dak li tagħmel fin-natural huwa temporanju u ħafna drabi ma jaħdimx. Dak li tagħmel bil-kelma talla huwa etern u jaffettwa anke dak li huwa temporanju. Dan il-ġisem huwa temporanju. Mela ħalli l-kelma talla tbiddillek anke inkluż ġismek. Meta int għandek marda, jew għandek virus, jew għandek xi tip ta' side effect li inti qed jaffettwak, li inti qed kif jgħiduha bil-Malti? Qed ittabbab bih kif jgħidu? Ittabbab? Ittabbab bih. Sewwa. Taċċettajiex bħala xi ħaġa u hija din nista' naċċetta taċċetta xejn. Dak li mhux ġej minn mulej taċċettax. Amen. Alla għandu bosta modi kif jista' jfejqek. Jekk inti għandek ħaġa rigward ix-xogħol tiegħek, irrilisja l-kelma talla kif bħalma tkellimna nhar is-Sibt u l-Ħadd. Meta inti tirrilisja l-kelma, xi ħaġa oħra qed jiġri fir-realm spiritwali. Qed tagħti xogħol, qed timpjega lill-anġli. Għaw ħafna anġli qiegħda. Għax ħafna anġli tagħkom qatt ma jisimgħukom tirrilisjaw il-kelma talla, dejjem oj ma xuċieħ, naħseb ġejja xi waħda kbira. U l-anġli ġej. X'ħan nagħmel moli fuq di?
Sewa. U jiena mhux għal xejn ħammur napplika għax-xogħol, mhux diġà naf li mhux ħajċettawni. U l-Anġlu sejjer. Dik flima kapitlu verżeda. Imma meta inti tgħid grazzi mule qaddis li jiena ċirkundat bil-favur tal-Alla bħal tarka li ddurmi għaj. Wow, l-Anġlu jaħdem ma' dik il-kelma. Jien infejjaq permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu. L-Anġlu jiġi wetta il-vuċi ta' dik il-kelma. Mhux hekk tgħid l-Iskrittura Salmi 103 vers 20? Isimgħu anġli u wettqu l-kelma tal-vuċi tal-mulej. L-Anġlu tagħkom ħafna minnkom ilu qiegħed u tajtuh is-sensja. Għax m'hemm xejn xi jwettaq. Amen? Ħana jilkom tinstema funny, but it's the truth. Alla, fil-ktib tal-Lut kapitlu 1 vers 14, tgħidlek Alla tagħna l-anġli biex jaħdmu għalik, jgħinuk, jaqduk għal dawk li ma werrita tas-salvazzjoni. Imma ra da salvat, imma da salvat titkellem bħad-dinja, da salvat. Di salvata, għax di titkellem bħal daw għawlijaw, li għaw barraw, jisirku, jiskru għadabi. Tifmu? Il-anġli jarfu l-kelma talla. Janġli jarfu l-kelma talla. Mela huwa l-ispirtu li għet il-ħajja, il-klim li għettilkom huwa spirtu, huwa ħajja. Mela klim Ġesu ma jaddaqat, right? Klim Ġesu, mux għak għal klim Ġesu ma jaddaqat. Mela meta inti qed tinvesti fil-kelma u inti ma ħassejt xejn jew għad ma rajt xejn l-ebda tibdila, il-kelma talla spiċċat issa sfaxxat fi xejn. Għadha taħdem. Għadha taħdem. Qed taħdem ġewwa fik. Il-kelma talla qed taħdem ġewwa fija. Grazzi mulej li l-kelma talla qed taħdem fija. Qed twettaq fejqan saħħa u riġenerazzjoni. Riġene il-ġins tiegħek qed jiġu imġedda. Taf li jekk tgħid fil-Ktib tal-Romani kapitlu 8 vers 11 li l-istess Kristu, l-istess Spiritu Santu li qajjem il-Ġesu Kristu mill-imwiet jammar fik dak l-istess Spiritu u dak l-istess Spiritu qed iġġedded fik ħajja ġdida. Issa minflok jiena ngħid jiena qed nixjieħ ta' qas nistenni ċaqla wara kollox qed imur u kollox qed jitmermer. Jiena hekk ħanoqgħod ngħid. Le taħi, I'm sorry. Jekk titmermer tmermer int. Jiena ħaneqpa' b'saħħti, sabiħ, halleluja. Grazzi mulej, mimli saħħa, mimli ħajja, mimli barka, il-ħajja talla tgħaddi minn ġismi minn kull imkien u dak biss ħanaj. U meta xi ħadd jgħid li imma pastor ħi, aħna qed nikbru ta' ikber int, jiena mhux qed nikber bħalek. Jiena nikber differenti. Kif qed tikber allura? Għax jiena nħobb ngħid hekk. Some grow old. Some grow up. I don't grow old, I grow up. Don't grow old. Don't be a grumpy old grandpa. Be a man, bħalma tgħidlek fi skrittura fis-Salmi 103, mimli ferħ tal-mulej, mimli saħħa bħal lajkli, halleluja jti. Gloria għal-mulej. Ejwa, enti għodajtek issa. Issa la tiġi waħda, nifqilla fi seġem zikriżitu. Amen. Enti ma jkollokx ma timraċ inti. Jekk tiġi xi marda, tħabbat lil-bib. Rondo! ħabbat id-dada ħdejja, dak il-ħin kol jisemmik. Mux vera jew. Għaw xi wħud minnkom ħanejdlek jaf l-indirizz tiegħek. Għax jiena qed nixjieħ u issa qed nikber u issa kollox qed ifalli u kollox qed jinżel u kollox qed nimrad iktar. Le qalbi tiegħi.
Jien qed niġi rriġuvenat jum wara jum. Jien ser minn glorja għal glorja, halleluja. Amen. Ma mhux dik hija l-kelma tal-Alla. Inti temmina meta taqra di jew tgħid what a nice book. Ħanejdilkom aħwa, kull meta naqra l-Bibja, taf kif naħodha, naqsi kieku Alla tgħidha lili. Għax qed tgħidha lili. Jew inti taqra kemm sabiħa din l-istorja. Le, inti taqra l-Bibja naqas li kieku Alla kitibha għalik. Għax fil-verżjoni tal-kelma kitibha għalik. Amen, qed jgħidha lilek. Amen, mela meta Alla jgħidlek dak kollu li tmiss ikun imbierek. Illa, praise God, thank you Lord, hallelujah. Amen. Meta Alla jgħidlek kull fejn tirfes saqajk ikun ikkonsagratu ma jitqaddis. Wow, grazzi mulej. Ma lessa jiena aware li f'kull fejn nirfes inġib l-atmosfera tal-ġenna miegħi. Ġielin sejt Iva, u nerġa' nfakkar li nifsi. Il-perfezzjoni għadni ma lħaqtix, imma irrid inkompli nikber u niġi perfezzjonat. I'm being perfected, I'm not perfect yet, but I'm being, il-kelma tal-la tgħidlek Pawlu jgħidlek, aħna qed niġu perfezzjonati. Mela suppost illum aħjar mill-bieraħ u llum l-ar li qatt ħatarani għada ħankun ħafna aħjar. Qed tifhmuha? Issa di mhux just amen how nice, di tiġi rivelazzjoni. Amen. U jekk li tarani nisgarra basta qatt jgħidlek, inti menti li tittimita. Inti tittimita l-Kristu. Jekk jien żgarrajt, taf x'għamilt intu jekk ħadd għalik qed tibni qalbi fuq ir-ramel. Ħlejt ħinek. Għax il-bniedem għadu s-sudditu tal-iżbal, tal-jiżgarra. Meta jiżgarra bniedem tal-mulej, qatt ma noħodha bi kbira. Onestament, ma noħodhiex bi kbira. Inti ma tippretendix li bniedem tal-la jiżbalja? Jiena nippretendi li bniedem tal-la jiżbalja. Ma tippretendix li jibqa' fl-iżbal, għax għamil indima, sewa, ejva, mela, żgur. Għaw xaħat minnkom ma żbaljajtu il-ġimgħa. Qed tara kif kollha dak li ppretentajt kollu sar. Ħadd minnkom ma l-idea li ma ppretentajt, kollha żbaljajtu. Għabda sekk, Alla ma skwalifikakx, xorta għadek fil-tiġrija. Alleluja, gloria għal Ġesu. Amen. Għalix jem id-dem ta' Kristu mela. Għalix jem l-Ispiritu Santu mela. Għalix jem il-kalma tal-la mela. Għalix jem l-mħabba ta' Kristu li ma tispiċaqa. Amen. Inti daw timmeditom daw l-affarijiet. Jowx għatlek innanna u t-sija u l-news u timmedita. Amen. Alleluja. Men, dika da l-introduzzjoni. Alleluja. Mela. 68. Pietru għal il-mulej. Inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Amen. Gloria, morru fi ktib ta' Ġeremija 1, morru malajr. Ġeremija 1. Qed nuħu pjaċir nitkellem magħkom fuq dal-messaġġ. Amen. Għalija jiena waqt li qed nipritkaħ. Fl-istess ħin qed nara x'għandi nagħmel jiena biex inkompli napplika f'ħajti kull jum. Kull jum. Illum tista' jkollok għamilt vittorja kbira. Għada tista' tisgarra. La ma skwalifika xalla m'għandek l-ebda dit tiskwalifika lilek innifsek. Alla kien jaf li ħajn qiegħda vesseli dajfa. U bħalma qal Pawlu fl-ewwel Korintin 4 vers 7 biex il-qawwa tidher li ma tkunx ġejja minna, imma ġejja minna. Amen. Halleluja. Grazzi mulej. Pawlu taf xejtu fit-tieni Korintin. Meta jien dajjef u b'saħħtu. Meta jien naħseb li b'saħħti, Alla sparixxa. Għax il-moment li inti taħseb li b'saħħtek waħdek u m'għandek bżonn dak li qed tisma' llum, qod attent because you're walking alone. Kenneth Hagin kien jgħid hekk ara. Vera li ħafna Kristjani u hekk għandna nagħmlu niftakru l-wedit tal-Alla
u niddikjaraw il-wedit talla minn aħna fi Kristu. Imma tajjeb li xi kultant tiftakar minn inti minn ajru. Għax Kristjani bħalna li nafu l-wirt tagħna li għandna fi Kristu u x'qawwa hemm u awtorità ġiet mogħtija lilna, ma xi kultant tajjeb tiftakar mulej grazzi. Naf li minn ajrek ma jien xejn. Zero. Ħalli mbagħad tapprezza meta tiftakar x'għamel għalik biex jikkwalifikak u tkun xi ħaġa b'trofew prezzjuża għal Kristu. Amen? Alleluja, Ġeremija wieħed araw kemm sabiħa l-Iskrittura. Alla li tkellem il-profeta Ġeremija li kien mażul bħalma kontu mażula kollha kemm intom. Il-mulej ħareġ idu u mesli fommi. Ġeremija wieħed vers 9. U qalli Gordon jien qedlek kliemi fuq fommu. Għalija dik idba, għalikom ma nafx, ma għalija żgur. Gordon għalli l-mulej jien qedlek kliemi fuq fommu. Ara jien illum qedtek fuq il-ġnus u s-saltniet biex taqla u tġarraf, biex teqret u tħott, biex tibni u tħawel. U mbagħad vers 12 għalli Gordon, Aziz ibni, sewwa rajt għax jien inħabbrek biex kelmti isseħ. Gordon għalli l-mulej. Il-kelma li jien poġġejt fommok, meta int tirrilisja, jien taf x'qed nagħmel nara li żgur ħasseħ. Wow. Alla rabat lilu nnifsu ma' kliemu. U ma jistaqat jiġi akkużat li huwa giddib. La minnek, la minni, mill-ebda demonju. Li kieku id-demonju jista' jakkuża lil Alla huwa giddib, Alla jkollu jinżel minn fuq it-tron. Li mhux ħajr nexxielu jagħmel hekk. Għax il-kelma tiegħu hija stabbilita fis-smewiet. U jiena u inti nirrilisjawha fuq l-art. Amen? Kieku naqbdu għadi, ħanejda għalija, kieku naqbada b'revelazzjoni ikbar. Meta jiena u inti msejħin biex nimitaw il-Kristu, u Kristu ma qatx għal kelma waħda li ma saħħitx. Trid ikollok l-istess legacy ta' Kristu int fajde? Li kull kelma li toħroġ minn fommok titwettaq. Mhux qed ngħidlek li l-għada ħassi u ħatara kollox ta'. Anka Ġesu Alla fil-ġisem meta tkellem ma' dik is-siġratina, dak il-ħin ma sar xejn u ma rat l-ebda differenza. Imma l-għada rawa nixfa. Mela għal Alla wkoll kellu jgħaddu 24 sija. Għax bdiet tinxef mill-eruq. Forsi jint għandek kankru u għadek ma rajt xejn. Imma jekk inti tirrilisja l-kelma talla, ħajbda jinxef mill-eruq. Jekk hemm marda u virus li attakkatlek ġismek u inti tpoġġi kliem Alla f'qalbek u fuq fommok, il-problema tiegħek ħatibda tinxef u tmut mill-eruq. This is powerful. This is powerful. Jina u inti ir-riżultat tal-kelma tal-lamwet f'ħajtek. U kol nista' ngħidlek parallel, inti r-riżultat tal-kliem li qed f'ħajtek. Inti u jiena aħna ir-riżultat ta' kliem. M'hemm l-ebda kelma fid-dinja li hija vojta minn qawwa. Jew qawwa talla ħajja, jew il-qawwa tad-demonju mewt. Għalhekk trid toqgħod attent x'tajt. Taf li inti ħanidkom l-iskrittura. Ħanidkom dan il-ħsieb.
Il-kelma talla hija kelma ta' patt. Qabdu għadi. Il-kelma talla hija covenant word. Ġifieri la u għala bil-fors trid isseħħ. Issaqbad dik il-kelma talla, poġġiha f'qalbek u f'ommok u jkollha bil-fors isseħħ. Issa moħħok hawn. Meta inti torbot lilek nifsek mal-kelma talla, il-kelma talla tibda ssir ħajtek. Meta jiena u inti nibdew nitkellmu il-kliem tad-dinja, xtejt il-mediċina, xjejt il-psikjatra, xjejt il-bank, xjejt il-counselor, xtejt il-mami, xjejdu ċirkustanzi. Dawk huma kliem tad-dinja. Inti wkoll tiġi marbut ma' dawk il-kliem. Int ma tistax titkellem mod u jkollok ħajja differenti. Kliemek huma r-riżultat tal-ħajja li ħajkollok. Ġagbu kapitlu 3 li huwa ħu Ġesu li kien jgħix u kiber fl-istess dar ta' Ġesu, qal li kliemna jiddeterminawlna ħajjitna. Mela jekk jiena nibda nitkellem kliem Alla, ara ħajti kif ħadkun. Forsi jint xaħat li dejlej, meta jiena kon żgħir missieri u ommi, dejjem kien jgħidu li jiena muda tajjeb għal xejn. Qatt ma ħarnexxi, qatt ma ħajkolli suċċess f'ħajti. Jiena żejjed, jien kont biżball u dejjem itambru li daw il-kliem. U inti spiċċajt emmintu u rrepetejtu. Inti rbat lilek innifsek. Taf li ktib tal-proverbi jgħidlek oqgħod attent għax inti qed torbod lilek innifsek bi kliemek stess. Tgħidlu ma daqshekk vera. Taf li inti sejr il-ġenna minħabba xett. Int kont taf li l-ġenna li qatt ma rajt temmen li inti sejr fiha ibbażat fuq xett. Bil-qalb tiġi ġustifikat u bil-fom is-salva. Mela jekk jiena u inti rridu naraw il-ġenna topera f'ħajjitna jew is-saltna talla topera f'ħajjitna, bħalma dħalt fis-saltna trid tkompli topera f'din l-istess saltna. U kulħadd jopera f'xi saltna, jew is-saltna talla, jew is-saltna tad-dlamijiet. Hemm żewġ saltniet joperaw kontinwu. Jekk tħalli l-kelma talla tkun f'qalbek u fuq fommok, topera fis-saltna talla. Bi kliemek, amen, anka Kristu stess jgħidlek. Bi kliemek stess kun iġġustifikat. U bi kliemek stess kun kundannat. Dak mhux biss għall-aħħar jum tal-ġudizzju da, għalkemm il-mulej jillibera kulili għal dak il-jum. Ovvjament jekk tindem mhux ħajżommok kontabli għalhekk għandek bżonn tindem jekk inti qed ċertu kliem. Sewwa għalhekk inti għadek ma tattakka l-ebda bniedem. Għaliex? Għax inti dittati rendu kont mhux ta' xamel dak il-bniedem imma tal-paroli vojt minn li valenu tiegħek. Ħadd iġi sew quddiem Alla. Il-kelma talla Ġwanni wieħed vers 4 hija Ġesu nnifisha. Il-kelma talla hija ħajja. Il-kelma tad-dinja hija mewt. Il-kelma talla hija il-ħajja. U l-kelma tad-dinja hija dak li ġiblek il-mewt f'ħajtek. Il-kelma talla hija fejqan. Il-kelma tad-dinja tmardek. Il-kelma talla hija kreattiva. Il-kelma tad-dinja hija distruttiva. Il-kelma talla hija Alla nnifisha. Il-kelma tad-dinja timmanifesta lid-demonju nnifsu. Il-kelma talla hija spiritu. Il-kelma tad-dinja taħdem fil-ġisem. Taħdem biex tmardek. Il-kelma talla hija dawl. Il-kelma tad-dinja hija dlam. Il-kelma talla hija ħelsin. Il-kelma tad-dinja hija oppressata u oppressjoni u torbtok. Kull kelma hija kontenatur u l-kelma talla hija l-kontenatur talla. Id-destin tiegħek, kulħadd jgħidha d-destin tiegħi huwa marbut b'mod dirett ma x'noħroġ minn fommi.
Sew pubblikament u sew privatament. Tgħid li ma mhux fil-pubbliku għetta, kon forsi għetta ċertu kliem waqt li qed tinħasel, jew waqt li qed tara television, jew waqt li qed mal-ħbieb. Id-demonju ġi jakkomodak. Bħalma Alla wieħed li l-kelma tiegħu wettaqa, x-xitan jgħidlek il-kelmat li qed tgħid tiegħi, dik mis-saltna tiegħi. Ħa wettaqa. Għalhekk ħafna l-Kristjani laqas jafu li huma marbuta, ħajjithom ġew marbuta ma' kliem li għadhom qed joperaw kontra tagħhom sal-lum. Sakemm ma tkissirhomx. Amen aħwa? Il-kliem jorbtuk. Halleluja. Ejja nitolbu. Immeditaw dal-kliem. Meta jiena nitkellem il-kelma, jiena qed nattiva ir-realtà tal-patt Alla fi Kristu fuq din id-dinja. U bħala eben Alla fi Kristu, illum jiena rrid biss ngħid dak li nisma' l-Kristu sidi jgħid. Bħalma l-ulied jibbenefikaw mill-patt ta' żwieġ bejn ommhom u missierhom. Hekk jiena u inti nibbenefikaw mill-patt ta' Alla u Kristu bejn Kristu u Alla. Halleluja. Bl-Ingliż ngħidlek confession precedes possession. Qabel ma tiġi l-possessjoni li tippossjedi xi ħaġa, irid tkun hemm il-konfessjoni ta' xi ħaġa. Dejjem hekk taħdem. Ibda mis-salvazzjoni, emmint u stqarrejt. U ġiet realtà. What you confess is what you possess. I want to possess what God has promised me. Kulħadd jitlob miegħi. Jekk inti llum tgħid li pastorin għandi bżonn il-Ġesu f'ħajti. Għandi bżonn nikber. Għandi bżonn insalva. U l-Iskrittura tgħidlek kif issalva billi temmen minn qalbek u tistqar minn fommok. X'temmen minn qalbek? Romani kapitlu 10, vers 8 sa 13. Ġwanni 3:16-17. Jekk inti temmen li Ġesu Kristu huwa l-iben Alla u li Alla għajmu mill-imwiet, inti salva. Għax permezz tal-qalb il-bniedem jemmen biex jiġi ġustifikat u permezz tal-fom jistqar biex jiġi salvat. Amen? Jekk hawn xi ħadd jgħid li pastor jiena nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu llum u nixtieq nkun żgur li jiena għandi s-salvazzjoni u l-maghfira tad-dubiet, hawn xi ħadd tolli jdejk. Olli jdejk hawnhekk, hawn xi ħadd tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu llum mal-ewwel darba. Grazzi mulej, grazzi brother. Ma hawn xi ħadd ieħor. Min iktar? Daw kollha li għolejtu jdejk, kulħadd iqum bil-wifqa. Intom li intom fuq Facebook, televiżjoni, internet, YouTube. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Kristu, kulħadd iqum please. Ejd it-talba warajja minn qalbek tittemmen f'Ġesu li huwa s-sit u s-salvatur ta' ħajtek, li huwa l-iben tal-ħaj li meta għalik fuq is-salib u li permezz tal-mewt u l-qawmin tiegħu inti tista' tkun salvat. Imma tittemnu b'qalbek u tistqarru b'fammok. Ejd it-talba warajja, ejd it-talba warajja brother. Inti wara dak kollu li tidejkom u ejd it-talba warajja minn qalbek. Għax din it-talba li ħatejt u tidmen u tistqar ħad trasferik mis-saltna ta' glamiet f'ħakkatajn għas-saltna tal-iben tal-ħaj. Kulħadd jgħid it-talba warajja minn qalbek issa stess, Missi Qaddis. Grazzi tal-qawwa tal-kelma tiegħek. Nemmina mulej b'qalbi kollha. Grazzi ta' din il-kelma li daħlet f'qalbi u din il-kelma llum qed iġġeddidni u salvani. Ġesu għall-kelma tal-ħaj. Nemmen li huwa metalija fuq is-salib. Ma t-tielet jum ur xoxta mill-mewt. U llum ħaj jirrenja bħala rew sultan. Ġesu li bentalla l-ħaj, nemmen fik, unpoġġi l-fidi tijaj u t-tama tijaj fik. Salvani mill-infern, aħfir li d-nubiti kolla. Mulej Qaddis, u aħsilni bid-dem glorjus tijak Ġesu. Aħdem fija mulej Qaddis, u għamel minni mill-lum il-qoddim dak li tritint. Marriċ iktar mulej nara l-affarijiet u l-opri ta' d-demoni jaħdmu kontra tijaj. Imma li mill-lum il-qoddim irrit nirrelisja permess tal-kelma tijak f'qalbi u f'fommi, irrit nirrelisja u nara titwetta il-weda tijak fil-ħajja tijaj. Aħfirli mulej ta' kull kelma firħa, kelma ħażina, kelma negattiva, kelma ta' saħta,
li jinqabli stess jinst arrejt fuq ħajti fl-ignoranza tiegħi. Mulej niċħad dak il-klim kollu li jiena ntrabat miegħu b'mod negattiv. Niċħad kull mulej ħaġa negattiva, kull saħta minn ġo ħajti. Mulej llum niddikjara li permezz tal-kelma tiegħek jien salvat. Jien maħfur minn nubieti. Jien illum infejja u l-kelma tal-la tfejjaqni u qed taħdem fija sa stess. Mulej il-barka tiegħek qed taħdem fija. Jien illum tiegħek missier. Permezz ta' Ġesu Kristu Sidi. Użani għall-glorja tiegħek. U waħdem fija mulej. Ħanħalli l-kelma tiegħek topera f'ħajti. Marrid inkun iktar qatt maħkum b'xi ħaġa li ġejja mill-għadu. X'inhi? Niċħada, inkissira u nirrinunċja minn fuq ħajti għal-glorja tiegħek missier. Jien maħsul bid-dem ta' Kristu, l-Ispiritu Santu jammar fija għal-glorja tiegħek. Nadi glorja u tifħir. Halleluja! Amen! Halleluja! Grazzi mulej. Glorja l-mulej, eża saħwa. Maltin u għawċin, narawkom is-sibt li ġej, għal dawk li jintom by the way id-dina taraw fuq l-internet bħalissa Facebook u YouTube. Juma oħra, il-ġimgħa ħajkun hemm Isle of Worship. Ġewwa il-ġnien tal-Gżira, fejn ħajkun hemm tifħir, adorazzjoni, mużika, gospel, kant. Halleluja, ġewwa il-ġnien tal-Gżira, ħdej il-Manuel Island, viċin il-Manuel Island, mis-7 ta' filgħaxija l-qudiem. Daw kollha taraw dal-video, ejjew inaqdu ma' hemmhekk. Ħajkun hemm bosta Kristjani madwar Malta u Għawdex. U kulħadd huwa mistieden, speċjalment jekk inti tixtieq idduq kemm hu tajjeb il-mulej.